L-għoli tal-ħajja ġej minn diversi sorsi, fosthom kawża tar-rati tat-trasport ta' containers minħabba l-piżijiet ġodda tad-direttivi Ewropej illi daħlu fis-seħħ fi frar ta' din is-sena. Quddiem din is-sitwazzjoni Malta trid tagħmel iktar pressjoni biex il-liġijiet Ewropej jagħtu każ tal-fatt li Malta hija gżira mbeda mill-kontinent Ewropew. Dan bir-riżultat li trasport tal-prodotti lejn Malta qed jiġi ferm aktar għoli minn qabel. Fil-fatt skont studju li għamlet l-International Road Union ħareġ il-container lejn Malta qed jiġi jiswa 360 euro aktar qoli minħabba regoli l-ġodda tal-Unjoni Ewropea li obbligaw it-trakkijiet li jiġu Malta kull 9 ġimgħat u jipprojbixxu it-trakkijiet milli jifqu f'ċerti pajjiżi Ewropej. Dwar din il-kwistjoni Peter Aġus kellu laqgħa mar-rappreżentanti tal-International Road Union li tiġbor fiha assoċjazzjonijiet minn 73 pajjiż differenti u li tiddefendi l-interessi tat-trasport bla xkil madwar id-dinja. F'din il-laqgħa kienet diskussa it-tema tal-insularità ta' pajjiżna li qiegħda tippenalizza ferm lill-konsumatur u n-negozju Malti. Issa b'mod aktar qawwi minħabba liġijiet tat-trasport bit-trakkijiet li daħlu fis-seħħ fi frar ta' din is-sena. F'kummenti lil Net News, Peter Aġus qal li dawn il-liġijiet ġodda Ewropej issa jobbligaw lil kumpaniji Maltin li jitilgħu bix-xogħol fl-Italja u pajjiżi oħra Ewropej li jibgħatu lura bil-fors it-trakk u x-xufier lejn Malta wara ftit ġimgħat biex ikunu konformi mad-direttivi Ewropej tal-Posting of Workers. Minn barra dan il-liġijiet il-ġodda issa jillimitaw in-numru ta' waqfiet li jista' jagħmel trakk Malti fit-territorju Ewropew. Aġus spjega ma' Net News għalkemm l-objettiv ta' direttiva Ewropea li tipproteġi il-ħaddiem huwa tajjeb, il-mod kif qed jiġi applikat qed jippenalizza b'mod sproporzjonat lil kumpaniji Maltin li issa qed ikunu fi żvantaġġ kbir meta mqabbla ma' kumpaniji barranin bir-riżultat li qed ikollhom bil-fors jollu l-prezzijiet biex ikopru l-ispejjeż. Ma' din il-Union Peter Aġus tkellem f'dettall dwar ir-rimedji possibbli għal din l-isfida li jinkludu emendi fil-liġijiet li mistennija tressaq il-Kummissjoni Ewropea is-sena d-dieħla. Il-Gvern ma jistax jiqpariqet. Hemm bżonn jibni alleanzi ma' pajjiżi oħrajn fi sitwazzjoni tagħna bħal mal-Irlanda u Ċipru biex Malta tkun kapaċi tiddefendi l-interess tagħha. Ejja nagħmluha ċara, l-Ewropa hija għaqda ta' valuri, ta' interessi, iżda hija wkoll għaqda fejn hemm bżonn nimbottaw l-interess partikolari tal-Maltin u tal-Awċin fġieħ il-familji, fġieħ in-negozju, fġieħ iż-żgħażagħ tagħna. Peter Aġus qal li bħala pajjiż iridu nagħmlu minn kollox biex nitkellmu anke fuq il-qasam tat-trasport għax minn dan jiddependu diversi affarijiet oħra.